Din Liljen. Liljen indunat li kella problema fil-vista ta' jnejha. Meta noħroġ, anke d-dar, waqa' xi ħaġa niġi biex niġbora ma narajx. Nkun qiegħda barra nimxi bankina ma narajx, nies ma tantx nidentifikhom, pereżempju ntaqa' ma' persuna nafa għandu aċċass inħares tiegħha. Meta Liljen tmur għand it-tobba, kien kollu għalxejn. Liljen għadura li kollha titla' l-kura l-Ingilterra. L-ikbar xokk tiegħi kien meta tlajtaw u qishom setgħu qishom jaqbdu eżatt x'għandi. Mit-testijiet tad-demm indunaw li Liljen għandha virus. Virus li kien attakka għal għajnejha. Tilha li farrax f'għajnejja u ma ħallinix nara sew. L-aktar ħaġa li tweġġa' lil Liljen tkun li trid tiddependi minn ħadd ieħor. Dbati vera. Anke tiġi biex tinqata' minn ħbieb. Tinqata' minn messaġġi fuq il-mobile, għax mobile minn ara. Ħbieb tal-computer, nifs ħafna. Anke ma noħroġ, ġewwa biss. Liljen ikollha titla' darbtejn għall-kura l-Ingilterra. Ħajtek, waħs li tkun għaddejja normal. Jisek qasta tikħas. Però, meta jaqbdek, tħoss id-dinja hekk spiċċat għalik. Bis-saħħa tal-Community Chest Fund, Liljen sabet lajnuna biex ikollhom ħajja ħjar. Bħala ambjent, sisters għaw qegħdin jisna qegħdin id-dar, jiġifieri m'aħniex batuti xejn. Dan Benji, il-kelb ta' Liljen, mument li qatt ma tinsa, meta f'Settembru li għadda, Benji jmut. 17 sena. Kellingdar. Oċċetna. Ħabbejtu ta. Ħabbejtu ta. Ħabbejtu. U għaminna miegħu dak kollu l-istajna. U rrid bqajt miegħu sal-aħħar. Sal-aħħar nifs. Bżu kemm maħax nifs iktar. Għax rrid li n-tissapport tiegħi kollu. Sal-aħħar minuta. Mit fidejna. Fidejna t-nejn. Ġarrejtu fuqi. Sakit finni. Ir-raġel ta' Liljen, Manuel, dejjem jagħti support lil Martu. Meta tinqala li xi problema kbira, ngħidlu itlaqni, ħallini. Inti mor għal triqtek u jiena nieħod mor għal triqti. Inhu jgħidli le. Naċċettak kifin. Ewwel aħna dejjem nittamaw u dejjem flimkien, jiġifieri. Għanna nejxu ġurnata b'ġurnata. Madana kollu, Liljen qatt ma taqta' qalba. Imdejja kif tkun imdejja, qod f'kas ta' mewti. Bqajt nitħa. Mieħu kollox biċċajt. U jekk qaw tibqa' taħseb li inti żgħira, żgħira tibqa'. Jiena ġifieri kieku qed ħajt qalbi minħajja qas tiġbolni. Ngħidlikom jiena, imma le qajt niġġieled. Un iġġieled. Nejtikom jien, irbaħt kollox.